Merħba tfal, lesti għall-avventura tal-lum ma' Żiżi u sħaba, ejja nsejħulhom. Aw Żiżi, kif inti? Ara baba? Kif int Nunu? Fejnu tetu? Ara fejnu? U kika hawn ukoll. Aħna nistgħu nibdew. Intom lesti biex nibdew? Tlaqna. X'qed nisma'? Qisu ġej xi ħaġa. Ara, l-aħmar. Sten. Qisu ġej xi kulur ieħor. Ara, il-blu. Ma tgħid għalfejn verat jidhru mdejqin. Iva, naħseb naf għalfejn. Naħseb tilfu l-ħabib speċjali tagħhom. Tridux ngħinuhom ftit. Min kien il-ħabib speċjali tagħhom li huma t-tliet kuluri speċjali? Għandna l-aħmar, għandna l-blu u Iva, l-isfar. Mela ngħidulu kollha flimkien. Isfar! Isfar! Ara fejnu? L-isfar! Kemm hu sabiħ! Intkom għandkom xi oġġett id-dar b'kulur isfar? Araw daqsxejn x'qed jagħmlu Żiżi u sħaba, intefgħu jilagħbu logħba bil-ballun. Ara ftuħ il-kulur tal-ballun. Żiżi u sħaba qed jilagħbu ballun blu. Nunu u tetu qed jiġru wara l-ballun. Kika qiegħda attenta mal-lasta biex ma jiskurjawx. U baba fejna? Baba fjakkat u waqfet tiekol. Għandha basket isfar u fih għandha banana, safra ukoll. Il-aħwa tetu x'daqqa ta' sig dik? Oh. Ejja ħanilagħbu logħba. Irridu nagħtu l-kulur lil dawn l-oġġetti li qed naraw. Għandna ballun, banana u tadama. Tgħid it-tadama blu. U le ma tarax il-kulur tat-tadam huwa aħmar. Ħanaraw x'fadal. Fadlinna banana u ballun. U kuluri fadal blu u l-isfar. Tiftakru x'jismu l-kulur tal-banana? Ekku, isfar, il-banana safra. Melissa fadlilna biss il-ballun u kulur wieħed, il-blu. Il-ballun tagħna huwa blu. Qed naħseb xi ħaġa kbira ħafna u ssiba fis-sema tagħtina d-dawl ta' kuljum u għandha kulur isfar. Ix-xemx għandha kulur isfar. Ukoll il-froċċi kultant ikollu l-kulur isfar, bħal pereżempju il-lumi kollu kulur isfar. U hemm ukoll il-lanġas, l-ananas, u l-banana. Qed jaqbadni l-ġuħ insemmi dal-frott kollu. Ara x'inhu ħelu? Ara minn ġiet tantali. Dak l-asfur kulur isfar u dak jgħidulu kanarin! Ciao, kanarin! Għax qed naħseb ukoll kulur isfar. Il-fellus ċkejken, kemm hu ħelu. Dan ikun kulur isfar u dan huwa iż-żgħir tat-tiġiġa u s-serduq jew il-papra u l-papru. Lumi, banana, kanarin, isfar. Saħħa u mħabba u ħafna paċi u slim. Saħħa u grazzi kemm ħadna gost flimkien. Nispera li nerġgħu narawk, nispera tkun ferħan. Għax samaħna nerġgħu narawk, nixtiequlek tkun daħkan. Darb'oħra ngħidu merħba, mal-lum saħħa ciao. Darb'oħra nilqgħuk għandna imma llum ser ngħidu ciao.